Il-membri tal-Labour fil-Kumitat Permanenti għall-Standards fil-ħajja pubblika baqgħu jiddefendu lil Clint Camilleri kif ma qablux mal-kundanni jibsin li proponew il-membri tal-Oppożizzjoni fosthom li jitneħħa mill-Kabinet. Dan wara li Camilleri flimkien ma' Clayton Bartolo instabu ħatja li kisru l-etika u l-standards. L-ewwel rakkomandazzjoni tad-deputati tal-Partit Nazzjonalista kienet li Clint Camilleri jirrifondi lura l-fondi pubbliċi kollha li Amanda Muscat irġifiet meta ngħatat il-paga ta' konsulent li Mampjek la kienet kwalifikata għaliehu lanqas għamlitu. Iżda, il-membri tal-Labour Andy Ellul u Jonathan Attard ivvutaw kontra li nataw il-flus lura. Id-deputati Ryan Kallus u Mark Anthony Sammut proponew ukoll li Clint Camilleri għandu minnu fih jagħmel apoloġija permezz ta' dikjarazzjoni personali fil-Kamra tad-Deputati. Anke hawnhekk il-membri tal-Gvern ivvutaw kontra. It-tielet rakkomandazzjoni kienet li l-Kamra tad-Deputati tissospendi lil Clayton Bartolo u Clint Camilleri mis-servizz tal-Kamra tad-Deputati għal perjodu ta' 30 jum. Miġdid, il-Labour ivvota kontra. Dan fil-waqt li ġi propostu ukoll li l-Prim Ministru jiżgura l-ola standards ta' mġiba mill-Ministri u mis-Segretarji Parlamentari billi minnu fih jinsisti għar-riżenja ta' Clint Camilleri minn Ministru u fin-nuqqas li jagħmel dan ineħħih minn Ministru. Kundanna oħra li l-Labour ivvota kontrija. Sinifikant il-fatt li l-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri għażlu li ma jattendux għal Kumitat Parlamentari tal-Standards sabiex ikun diskuss l-aħħar skandlu brabta mal-għotja ta' eluf ta' euro l-mara ta' Bartolo Amanda Muscat u miflok batu ittra l-Kumitat bir-reazzjonijiet tagħhom. Il-Kumitat immexxi mill-Speaker Anġlu Farrugia qabel biss li jingħataw ċanfira. Bid-deputat Mark Anthony Sammut jinsisti li ħadd m'għandu jiskuża l-aġir mhux etiku li seħħ brabta ma' dan l-iskandlu. Ma jistax wieħed jiskuża bl-ebda mod dal-aġir tal-Ministru Clint Camilleri li qabatu ta' konsulenza b'dan il-mod mingħajr magħha u xejn lura tagħha. Il-limbat prova anka fid-dikjarazzjonijiet li jagħmel qudiem il-Kummissarju ma jgħidx il-verità u jgħid il-fatti kif ġraw u nistrużawh daqs li kieku l-Ministru Clint Camilleri ma għamel xejn. Meta instabħati b'mod unanimu minn dal-Kumitat u anke hu fis-sottomissjoni tiegħu jilqa' l-fatt li dal-Kumitat sabu ħati inkluż ir-rapport. Ryan Kallus min-naħa tiegħu saħaq li la dawn il-fondi pubbliċi ttieħdu meta ma sar l-ebda xogħol u allura Amanda Muscat għandha tirritorna l-flus. Il-Kummissarju sab, ċewa ma sabx, xejn bħala prova ta' xogħol ta' konsulenza. Nizzel fil-rapport. Is-Sinjura Amanda Muscat la mal-Ministeru tat-Turizmu u inqas mal-Ministeru ta' Għawdex għamlet 0 penny xogħol konsulenza. U hija il-pożizzjoni ferma tagħna. Illi ta' dak il-flus li tħallset bħala konsulent, dawk huma flus tal-poplu u jridu jiġu lura kollha, mhux nofshom u biċċa. Matul il-laqgħa tal-Kumitat li dammet sija, ħarġet biċċar it-tensjoni li kienu taħt tal-membri tal-Gvern e kif kontinwament bdew jinterrompu lill-membri tal-Partit Nazzjonalista. Fl-ebda stanza ma turi sinjal ta' apoloġija. Anzi. Konfużjoni ta' interpretazzjoni u intok xa tgħidu. Sur President, konfużjoni totali. Ma rridx Ejwa, imma Ejwa, int ġamilt Honorable Kallus, tibżax. Inti ġamilt hekk joġobkom, ma rridx konfużjoni fin-naħa tal-Gvern. Peress li s'issa l-Ministru Clint Camilleri għadu ma weriex ebda ħil ta' rimorsi u apoloġija. Sa tmiem mill-laqgħa l-membri tal-Gvern baqgħu jirreżistu li tittieħed xi forma ta' azzjoni kontra l-Ministru Clint Camilleri u għalihom ċanfira kienet biżżejjed.